Il-Fondazzjoni Nazzaret, xprunata mill-ħidma tal-fundatur tagħha Dunanċ Sejkel, ser tkun qed tiftaħ dar ġdida għal nies b'diżabilità. Din id-dar ser tkun qed tospita 12 resident. Din id-dar li ser tingħata l-isem ta' San Franċisk bdiet tinbena propju f'Ġunju li għadda fiż-Żejtun u mistennija li titlesta fi frar li ġej. Krutawan News żar lil Dunanċ Sejkel fejn hemmhekk tkellem magħna dwar l-importanza tal-maratona li ser issir nhar il-Ħadd li ġej. Maratona li hija kruċjali sabiex din id-dar tiftaħ il-bibien tagħha. Fost affarijiet oħrajn Dunanċ Sejkel spjegalna li din id-dar ingħatat b'donazzjoni lill-Fondazzjoni Nazzaret minn Dun Franz Mifsud u oħtu Mary Rasil. L-iskop ta' din id-dar hija l-iskop li dejjem kellna illi meta il-persuni b'diżabilità ma jistgħux jiġu mutija kura minn ommhom u missierhom jew għax mietu, jew għax ma jifilħux aktar jiduru bihom, aħna lesti li nilqgħuhom għandna f'dawn id-djar tagħna. Dunanċ huwa saċerdot miż-Żejtun li matul ħajtu dejjem ra kif se jagħmel sabiex jgħin il-persuni b'diżabilità. U għalinna li hu jinsab ferm kuntent li ddedika ħajtu għal nies b'diżabilità u li llum il-ġurnata jgħix magħhom. Finalment tenna li lan tiegħu u li jkompli jgħin u jagħti ħajja sabiħa lil dawn in-nies. Lan tiegħi huwa illi il-persuni b'diżabilità igawdu ħajja ordinarja, ħajja ta' għena, sewa dak li kienu jieħdu minn ommhom u missierhom u forsi issa ma jistgħux jibqgħu joħduha minn għandhom, jiena lest li jiena u sħabi nagħtuhom l-istess ħajja ħinja li għandhom dritt għaliha.